L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti Maltin l-MHRA l-erba' filgħodu ppreżentat lill-mexxej Laburista il-proposti tagħha għall-elezzjoni ġenerali illi ġejja. F'kemmtejn il-President tal-MHRA Tony Zara saħaq illi l-ispejjeż f'dawn l-aħħar 5 snin żdiedu bil-bosta fosthom minħabba żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u ddikjara li dawn waslu biex il-Lukandi għamlu telf ta' kważi 10 miljun euro. Il-Lukandi fl-aħħar ftit snin, fl-aħħar 5 snin fil-fatt cumulatively tlifna 10 miljun euro. Fuq il-realtà hija illi l-inkam qed jogħla vera imma l-kost qed jogħlaw ukoll u allura għandna sitwazzjoni li qed niġru wara demna. Tony Zara tkellem ukoll dwar proposti li għamlet l-MHRA għal budget sabiex inġibu aktar turisti matul ix-xhur tax-xitwa, fosthom li l-VAT fuq it-turiżmu tinżel minn 7% għal 5%. Qal illi bis-7% VAT is-settur turistiku tilef ma' 8 miljun euro. Staqsejna wkoll biex il-VAT tarġa' tinżel għal 5% mis-7% għax dika iħittjat l-inkam tagħna u dika tirrappreżenta xi 8 miljun euro. Zara qal illi llum il-Lukandi mhumiex jirrendu. As things stand today, il-Lukandi mhumiex a business, mhumiex qed irrendu. Min-naħa tiegħu il-mexxej Laburista Joseph Muscat reġa' sostna illi fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali il-Partit Laburista se jkun qiegħed jippubblika l-politika tiegħu dwar l-enerġija. Spjega illi t-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jkun qiegħed hemm kemm għall-familji kif ukoll għall-intrapriżi bħal-lukandi u ristoranti u dan sabiex il-profitti tagħhom jiżdiedu. Il-pjan tagħna jħares kemm lejn il-familji, lejn ir-residenzi, lejn il-postijiet fejn jgħixu n-nies kif ukoll lejn il-business, lejn l-industrija, biet tal-manifattura, biet tas-servizzi, biet il-qasam tat-turizmu. Joseph Muscat semma il-bżonn illi indaħlu fiż-żgħażagħ tagħna il-gburija illi wieħed jaħdem fil-qasam turistiku mhux biss bħala xogħol ta' ftit żmien iżda bħala karriera. Naħsbu li waħda mill-affarijiet li hemm bżonn li nerġgħu nibdlu huwa li naraw illi iż-żgħażagħ tagħna jaraw lit-turiżmu bħala karriera. Naħsbu dik hija waħda mill-isfidi li għandna. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li l-Air Malta mhux biss tibqa' teżisti iżda tikber u tibda tagħmel ukoll suċċess. Irrefera wkoll għal cruise liners u semma kif matul is-sena d-dieħla se jkun hemm kumpanija maġġuri illi mhix se tibqa' tiġi lejn Malta. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll Gavin Gulija, il-kelliem ewlieni dwar it-turiżmu, Carmen Uvella, il-kelliem ewlieni għall-finanzi u Marlene Mizzi, iċ-chairperson tal-Business Forum tal-Partit Laburista.